Dari kienu jmorru jaħslu l-ħwejjeġ, jgħidu fuq Ġwannu Martin u anke saħansitra Jomu. Qed nitkellmu fuq lajn tal-ħassilin tal-Imsida li issa se tibqa' bħala monument ħaj tal-ħajja tal-Maltin tal-imoddi permezz tal-restawr. Alfred Emanuele jiftakar lajn tal-ħassilin mimlija ħajja. Għaw sur mastru, anka mulleġġi li daħal. Naturalment aħna t-tfalli konna naqbdu ħafna sellur min kien kapaċi jistad bieħ jew bil-ħamon tellaw bidejna, dik kienet il-pożizzjoni ta' dak iż-żmien. Imma l-iktar li niftakar kulħadd il-biċċa ta' ġewwa, blat, sabieħ, nadif, kulħadd jew hemmhekk. Lilien Rizjot Copperstone, oħra li tiftakar lajn tal-ħassilin fl-antik, tkellmet kif peress din lajn kienet imsaqfa, in-nies setgħu jgawduha sajf u xitwa. Tara l-medja soċjali u tara il-Misidjani jitkellmu b'nostalġija fuq dak li ħallew peress li kienu emigraw fis-snin bikrin lejn il-Kanada u postijiet bħal daw. Kollha l-istess ħaġa jsemmu lajn tal-ħassilin u tfal jistgħu għas-sallu. Lajn tal-ħassilin hija waħda mill-10 monumenti storiċi li se jgawdu mill-iskema tal-restawr tad-Direttorat tar-Restawr. Is-Sindku tal-Imsida, Margaret Baldacchino Ċefaj, spjegat li l-Misidjani kienu ilhom jistennew bil-ħerqa dan ir-restawr. Kien ta' sodisfazzjon għalina li fl-aħħar lajn ġiet magħżula biex tiġi rrestawrata. Lajn tal-ħassilin hija sinonima mal-Imsida, hija landmark ġol Imsida u bażikament lajn magħha ġġor ħafna tifkiriet għall-Misidjani.